l-iskrittura hija mimlija referenzi għal nies li kienu ta' età żgħira meta Alla għamel xi ħaġa kbira f'ħajjithom jew permezz tagħhom biex ngħidu hekk. U nistgħu nsemmu ħafna eżempji, ma forsi nsemmi ftit biex naraw kemm il-Bibbja għadha relevanti għaż-żgħażagħ sal-ġurnata tal-lum, propju għaliex titkellem fuq dawn il-ġrajiet illi żgħażagħ bħalhom għaddew minnhom. Nibdew pereżempju oħt Mosè li tfajla żgħira li użat il-makakkerija tagħha, użat l-intelligenza tagħha biex sabet mod kif issalva lil ħuha Mosè li kien tarbija u waslet illi tgħaddan is-suġġeriment lill-tifla tal-Farawn biex tkun Mosè stess li tieħu ħsiebu sakemm jikber. Ġifieri din it-tfajla li kellha rwol importanti, ġifieri il-Bibbja tagħti rwol importantissimu lil dawn iż-żgħażagħ ma tqishomx ishom xi ħadd sekondarju, anzi ħafna drabi tagħtihom rwol importanti u primarju fl-istejjer illi nsibu. Insibu pereżempju lil Giuseppi, it-tifel ta' Ġakob, illi ta' età żgħira dan żagħżugħ tfajjel kien meta ħutu bijawh lil xi nies illi mbagħad ħaduh l-Eġittu hemmhekk spiċċa minħabba l-irġulija tiegħu, il-valuri tajba tiegħu, spiċċa l-ħabs imma mbagħad il-mulej dawwer ċirkustanzi u permezz tiegħu salva propju lill-poplu ta' Ġakob, il-familja Ludija. Kellu rwol importantissimu. David ukoll kien ċkejken, kien tfajjel żgħir ruxxan li joħroġ għall-gulija dan il-ġgant u jirbaħlu f'isem Alla. L-istess silta oħra fundamentali fl-iskrittura li turik iż-żagħżugħ kemm jista' joffri lid-dinja meta huwa maqut mal-Alla u tisegwi l-pjan ta' Alla. Jekk immorru għat-Testament il-Ġdid, pereżempju, nsaw apparti li nsemmu l-Ġesu ovvjament illi nsibuh bħala tfajjel ċkejken anke fit-tempju illi jagħmel għażliet tajbin illi jkun fid-dar tal-missier u mbagħad ta' 30 sena ma kienx xi imma kien propju għadu mimli enerġija ta' 30 sena meta beda l-ħajja pubblika tiegħu. U oħrajn bħal Timotju, San Pawli jgħid lil Timotju dan l-isqof żagħżugħ jgħidu tallix min ħares lejk isu b'nuqqas ta' rispett għaliex inti għadek żgħir, imma kun ta' eżempju għal dawk ta' madwarek, kun int li tmexxihom, alla volja żgħar fl-età. It-tifel ċkejken illi quddiem dawk il-5,000 nies meta l-dixxipli fiċċew li jitimgħu mhux qalhom hekk Ġesu, joffri l-5 ħobżiet tiegħu u żewġ ħutiet. Persuni illi tinduna li permezz tagħhom il-mulej użhom biex jagħmel ġubijiet kbar. Issa, dawn huma l-istejjer li nisimgħu, però xi ħaġa interessanti oħra ħafna hija illi il-Bibbja hija frott ta' biex ngħidu hekk anke ġlieda ma' Alla f'ċertu sens. Jiġifieri dawn in-nies li straggljaw ma' Alla biex jippruvaw jifhmu il-rwol tagħhom x'kien, il-fidi x'inhi, Alla minnu. U żgħażagħ jgħaddu minn dawn l-istess ċirkustanzi ta' tbatija, ta' tfittxija fejn iridu f'sens fil-ħajja. Jekk inħarsu lejn l-iskrittura hija dik li ispirat lil ħafna żgħażagħ li saru qaddisin. Semmi San Franġisk ta' Assisi għadu żgħir fl-età meta jieħu pass kbir biex jimxi wara Ġesu. Imma hemmhekk jara filli irid jagħmel għażla għal Ġesu u għażla serja ta' età żgħira għaliex jara li l-iskrittura ma tikx risposti faċli. Imma meta inti tidħol fiha u tiddjaloga magħha twaslek għal meravilji kbar. Din hija l-iskrittura illi toffri ħafna sfidi. Iż-żgħażagħ lesti għall-isfidi, l-iskrittura hija mimlija sfidi illi tista' twaslek biex isir l-aħjar verżjoni tiegħek innifsek.